Hawnhekk, hawnhekk għandna sufani ippakjati. B'nies vera interessanti għandna lil Elio u l-tifel tiegħu Gino Lombardi, għandna lil Hector Bruno u l-ħabib kbir tiegħu Ron, dejjem tradizzjoni di. U mbagħad għandna ġenerazzjoni ħelwa, Jamie, it-tif u Beltin ukoll anke għandna ħafna Beltin. Eżatt, għandna lil Jamie. Ikompli introduċi jomna, kompli introduċi jomna. Il-papa u ek. Vini Bella Junior. U għanna sinjuri ċapċipa kbira lil Vini. The one and only Vini. U mbata għanna lil Puse. U lil Puse Junior, nisan għajdu għen. George Kurmi u Bernard Kurmi. Imma it-nejn għajdu l-kom il-Puse. Issa għanajdlek ħagġa. Issa inti d-dok il-violin. Oċek? Ija. Issa se doqqodna bieċa fl-imkien. Issa inti, di memx għalfi, bejnietna, taħseb li għatkun aħjar minn missierek? Naħseb, Ivo. Taħseb. Għalix taħseb li għatkun minn missierek? Dejtni ndoq il-violin. U beda jdoq il-violin kem kellu zmiru? U kellu xie 12 sena. U inti? Inka li xie 4 snin. 4 snin, jgħve. Tix nisima u doqqu mill-ewel. Taqna? Ejja, taqna. ċabċej pa' senjuri. Proset, innutajtek il-ħarsa, ma nafx innutajtux. Ta' kif iħares lejn il-violin, it-tifel. Għandi, mela. It-tifel iħares lejn il-violin, hekk mod tobbu l-violin, mhux vera. Però ġieli tkun qed iddoq għandna ritratt tiegħek qed iddoq. Taraw qed iddoq hemmhekk u mbagħad daqgħu għadha għaddi ftit ħinek u nerġgħu naraw dar ritratt. Fl-istess lejl, hekk filli ddoq filli torqod. X'kienet di għala, x'it tkun di għaliex? Għaxem, l-għada jkolli skola, jkolli ħafna x'nistudja u għek. U għek ċajdu ħin iġdi jgħidu t-tfal. Mxek. U fis-sitta nkun miġam għajja. Fis-sitta, u għallura, fis-sibċan stiħdu inti. U torqot. Il-da kont fil-bitħal, da kont għalaq tiegħu. Iva, għajdinna malaj l-istoria. L-istoria Home Alone, minn għal-film Home Alone. Da konna sejnin u dis, Dak qed jilgħab fil-bitħa, jiena kien hemm ħuh. Oħtu kienet il-balem, il-mara qalet li jiena sejra
għattifla l-baljan għattin ta' għal-qoddis, l-ħuħat għala il-bidħa ħin. Jina kien minna li naqjat mommu. Int minna li kliju kien jgħat mommu. U mommu minna li għal? U tlaqna l-qoddis. U mommu minna li għal ju nqjat miegħek. Insomma. U ħuħ għala il-bidħa. Oh, innoċentament, jiviri. Eħ, għala il-bidħa għala. U mommu l-qoddis. U mommu l-qoddis. U mommu l-qoddis. Kienu tlieta batin dak iż-żmien. Fejnu l-żaj? U il-diploma ta' taraħ u ma ratux. Xint lajna qarbin, għart li z-żaj fejnu? Tana mux miħak. Wara, fil-kju da' kollox minn taħt l-irsin. Għart li leta, ġiviri, għart li mux miħak. Klikja moki, u niklaq għazda, un da' ġiviri, aħna konna morru l-qoddis u għadna ġiviri ta' li jessi l-belt. U minn gwarda manġa, tlaq għazda, un simu miskin jikpi. Fil-bitħa għadu, għan kien jilu xie satej. Għalla għatuħ fil-bitħa. Umbat għalli, dani għalli kien zaħdu zaħi, għalli bdejt nikpi, għalli uniqaf biex ma najiex, għaxu ħaseb, ħaseb biex ma najiex. Biex forsi xaħat jisim. Bżaj, tu laħseb, eh? Insomma. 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 Kellu zaħi, kellu xie trieta jibir, ma għakin hintin ħasab tu, zaċi. Eżat. Hector. Aw. Kif int, all right? Bdejna. Ejja, bdejna. Laħal li kontaw, Hector. Laħal li kontaw. Nista ngħidlek illi għamilt ħafna ġid, mhux qed niċċajta, issa naf li niċċajtaw. Għamilt ħafna ġid għaliex ġej taqsam l-esperjenza miegħek magħna u kieku taf kemm kien hemm nies illi bħalek marru għallajnuna. U ta' dan nixtieq nirringrazzjak l-ewwel okkażjoni li għandi. U nirringrazzja lilkom ukoll li ta' kontu tajtuni l-opportunità li niġi u nitkellem għaliex li titkellem f'sitwazzjoni bħal dik hija parti importanti ħafna mir-riabilitazzjoni. Jiġifieri tkellmu kull min ikollu problemi ta' depressjoni, ta' dwejja, tkellmu. Sibu l xi ħadd li taf dawn u tkellmu. Ekku, ekku. Issa Ron ħabib tiegħek. Sfortunatament. Ħabibti. Mu veru xejn. Issa vera di issa jdin mhux ver. Vera li kull tfajla li jkollu. Jiġi saqsilek dwarha. Le. Ma jistaqsix li għax wara kollox u jrid jorqod magħha mhux jiġi. Però instintivament jidher li fis-subkonxju ir-reazzjoni tiegħi għat-tfajla li jkollu naħseb illi tagħmel ċerta wejt fuq. Ekku. U x'kemm kellu hekk bedu. Mhux araban kemm ilu. U xrin sena. Kollha dew mit-test ma kienx hemm xi waħda li tgħidlu. Ledi. Le ħa ngħidlek. Jiena lakellu t-tfajliet li kienu jħobbuh. U naħseb illi kollha kienu jħobbuh li kellu. Jien kont inħobbhom għax kienu jħobbuh. Għax jiena ċajta parti ġifieri. Jiena għax ħaġa fija din illi jiena nħobb. Jiena nħobb lin-nies. U meta nara lin-nies maħbubin inħobb iktar. Allura hija. U tħobb il-belt ukoll. Jien żgur li nħobb għall-belt. Il-belt mhux inħobb, għall-belt hija ommi. Ara daqsxe hawnhekk. Da kulħadd mill-belt hawnhekk. Kulħadd mill-belt. Ma nafx jekk hawnx. Le din naħa. Aw wara. Jekk jidħol naqra mhux fuqi tafu. Din dejjem nġorra fuqi. Meta jkolli naturalment l-okkażjonijiet għall-altezza kif titlob l-altezza reali tagħha l-belt valletta. Li apparti ċajt apparti. Il-belt u għaw il-pusse għaw il-vini għaw li huma beltin ukoll. Il-belt ma tistax ma tħobbix la tkun twelit fija u għext fija u għadna nejxu fija. U xiex kull dar tettin kwita fuq għattara wis, per eżempju, butik. Naħseb li bħalissa minkejja s-sabieħ u l-pride veru kbira li se tkun il-belt kapitali tal-Ewropa, tal-kultura, fis-sena 2018. Dan huwa proċess li beda anke fl-2016, fl-2015, meta diġa anke qabel, meta kienet il-belt kulturali tal-Ewropa, ma kienx il-belt kapitali tal-Ewropa, però wis huwa dwejja għalija illi din il-belt din il-V18
edha tkun u l-iżviluppi kollha li hemm konnessi mal-Belt Valletta edha tkun wis meħuda minn fwiedna. In-nies li għadna ngħixu l-Belt. Qed imbagħad wis bil-xogħlijiet kbar li għaddejjin, imma kontinwi naħseb illi qed nagħtu wis aktar però wkoll. B'mod ġenerali ta' importanza li l-ġebla milli l-ruħ. F'dak kollu li nagħmlu ta' u fil-każ tal-Belt Valletta naħseb li hekk ukoll. Inti fatt qed tikteb song u kont tista' taqlanna biċċa żgħira minnha. M'inhiex kritiku għall-VAT, anzi jiena happy ħafna illi se jkollna l-VAT, u meta kont sindku jien, ħdimt ħafna liha wkoll biex jibda l-proċess ħalli naslu għalaw. Imma jekk mhux se kif qed ngħid jien, nagħtu każ ir-ruħ tal-Belt li huma residenti dawk li jgħixu jorqdu ġo fiha bil-lejl u binhar u jħarsuha tul il-ġurnata kollha u mhux biss biex jinqdew biha bir-rispett kollu lej ħafna partikolarment anke fil-kummerċ li qegħdin jagħmlu. Naħseb li mhux qed nagħtuha l-aħjar servizz. Ferħanin il-Beltin jistennew il-VAT. Għax kulħadd qed jieħu ħsiebhom qatt ma huma minsijin. Trakkijiet f'kull kantuniera u l-istess il-krejnijiet, il-jackhammers f'imprudenti f'tal-mistrieħ il-ħinijiet. Bil-permess fejn jidher sewwa ħarġulhom il-Kunsill l-ebda triq ma tkun magħluqa tajtu x'aktar ħmerijiet. Il-verità hija li għandna wis qed insofru wis il-Beltin u l-appell tiegħi huwa biex kemm jista' jkun naf li tul is-sena 2018 suppost se jieqfu x-xogħlijiet kollha ta' kostruzzjoni li għaddej. Imma għandna bżonn nagħmlu moratorium ngħidu isma' nafżawh minn qabel għaliex ma tistax taqbad u tgħid issa ħajjieqa fix-xogħol kollu għax jekk jiħdimt inti għandi dritt naħdem jien ukoll naħseb. Imma jien tajjeb li nkun avżat illi isma' sente oħra se jieqa fix-xogħol kollu ta' kostruzzjoni fil-Belt għal perjodu twil ta' żmien. Inti ġibtu xi rigal, ġibtu xi rigal xulxin. Temna li nagħmlu budget ta' 5 euro l-inqas. L-verità, il-verità jiena jien meta kont żgħir kont naqla ħafna rigali ġifier 50 sen ilu. U missier idej Alla jaħfilu dejjem kien jgħid erfaw! Erfaw għax ma tafx tiġi bżonn, u ħadd madda minna di. Veru, trabbajna differenti, u ma kienx ikollna hawn dawn laptops u tablets u hekk, affarijiet jiġifieri. U kont l-idea ra wer fajta wadandi. Kontiru. Minuta. Zammejt mal-budget? Għamis. Ġiblu rigal. Nista' niftaħa sa? Ih, iftaħa mela naraċini. Għax għandha l-forma naqra partikolari. 5 euro ta' 50 sen ilu jiswew il-flus, eġi. Torċ, torċ. Torċ, torċ. Torċ. Biex tixala. Biex tixala. U s-siplordni fajtek. Ija lejn nisha. Id-dawl, id-dawl, għandu. Id-dawl, id-dawl. U inti ġibtu xaħat. Ġibtu rigal, ġibtu rigal. Ma ġibtix il-kont għad-dawlu. Le, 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 zammejt. Zammejt ma l-budget ta' 5 euro u ftit inqas minn 5 euro. Terġa? Ija, xumbat, u jina ma tanġa. Għajdin, nejja mala Hector, għaxet jadda għafna. Ija, ija, ma jistħu. Għaxinu. Ida kej. Slajs, slajs, sakej. Bix il-zom, għalix 5 euro. Bicċa kej. Bicċa kej. Mankil kej, kollu, ma dompi. Da, imma le, ġibtilkom. Għalix. Parti ċakol. Ġibtilkom wahda kol wieħed. Slajs trumbun, ġabri. U ħmejt ftit coconut balls u ġibt wahda li l-pepi wahda li. Grazie. Pass the parcel. Thank you. Thank you. Pepe ġibt rigalli l-ek u kol, per. Ija, ija, ija. Jina u inti, fin 1977, jo 78, għara kem ilu ta, ġibiri kem ilu, għax istandi. Ilu ħafna. Konna nikdbu fl-imkien, iċ-ċirasa. Iva. Bdejna nikdbu dil-paġna iċ-ċirasa fil-gazzetta in-nazzjon, kienet toħroġ darba fil-ġima. U għawek għandi xaħġa li konna ħriġna, feluq is-sena. Ekko. Ġibiri Feluq l-ewwel sena għaw dar ritrat dit-tpinġija li għamlin naqara, da inti Peppi, da tawwek. Għaw, da Peppi. U da kien tawwis fel,
Eżatt, ija. A wisfel jiena, dak għet bil-wing. Unpinġi minn Father Manuel Borġ Bonello. Father Manuel Borġ Bonello. Ekku, li kif nafu miet? Miet, miskin, mela, kienet għara. Għajdinna l-istoria. Kienet għara, Santu Istin, il-belt, u sabuħ mejet fil-konfessjonal. Ġi dak li mari er, kienet ikelmu? U xassu għazin, u għandikun dam xiftit bil-ħas għazin fuq u għek, jow mejet u sabu jidir l-sagristan. Nselmulu minn hawn. Nselmulu. Father Manuel Borġ Bonello. Molton gamba kien dar raġel. Pep, di tkun tiegħi. Grazzi ħafna. Battili lura. Grazzi, grazie. Aman. Konet najdu. Vini, mela, vini għand għod għunu tafu li kien daħal iż-żajr fi dżakkino d-oro, u xed, vini, eh? Għaj, 1966, nistaw nisimaw bieċa minna, kif kien ikanta, eh? Nistaw nisimaw ilu. Tlajt l-Italja u, tlajt l-Italja u, eh? Bologna. Bologna, isimaw. Dan huwa vini, meta mari dżakkino d-oro. Tafu dai. Se lo vuoi parare, devi dar la mano a chi sta vicino a te. Extra musicale, giro magi tondo, questo è giro tondo nuovo. Fa tre passi avanti, poi ritorna indietro, porta poi le braccia in su. Et-istio. Fussar għaffinin. Kif sebtani? Sebni għax kont għattinna metan tajna għana fitxuwa. U tiftakar. U sebtija. U sebtija. Il-papa. Il-papa jiftakar għax kim mija. Eżgur, kim mija. Eh? Kon mija, u. Eh, segur, mela, Kon mija, u. Eh? Kif kien imqareb, jow meta kien zaħir kien imqareb? Allura, la semmejtini di. Meta morna fil-lokanda, da, il-ġurnata kollha tellgħu nieżel bil-lift. U għala wielu il-bambino tal-lift. Allura, kunu jtillgħu n-nies, mill taw xi tilgħu. Għax kollu. Probli kien qatt ma kontx rajt lift. Ma kienx ra lift dak il-ħar. Però kienu ma Lorella Lozi, għax hekk kien jisema, tifla marru tajjeb ħafna. U fil-fatt aħna ħsebna li meta mhux ħajja kwalifika, kwalifika, imma mhux ħajja premju, sebna li semmu r-Malta aħna l-allura. Ġi Patri Berardo għalli, no, għalli domani għalli għapri għal-Roma, għal-Papa. Mhux ħani, għalli m'għandekx taħsam xejn. U tqajtu mal-Papa. U tqajtu mal-Papa. Għabdala, għatek, kara, u d-dim. Mal-papa. Nistaw nimma għadu, ta' għek, għadu. Ma peta għom ftit id-dim. Jider. Wow. Għaw il-premier. Għawnek għet naraw li l-Vini, Vini għandu storja kbira, il-premier, mużika, kontinua. Radio City konti d-doqqu, Vini. Sigur. Għawek għanda kara. Għawek issa għajna Malta Song Festival. Dana Song Festival. Song Festival. Għamek għamman di l-Oscar Lucas, guest, Sherkar kien id-doq miħaj fil-banda, u Winger kien id-doq miħaj fil-banda. Fuq il-kiterra Carmenu tal-Mellieħa, Kijasani bil-drums, Ġewwa Zoppardi bil-trumpet, u Ġenovese bil-trumpet. Issa, inti iddeċidejt li tieqaf waħda. Sigur, jena, meta, ejl ftit jessawiqaf, ma kienem daqqa. Ma xkont id-doq il-saxafon, mux eħ? Ija, sigur, klarinet u saxafon. Saxafon, saxafon. Bħal daqqa. Iviva saxafon, għaf kif il. Għalto saxafon. Imma daqqa għandek zonni n-nibs, mux eħ? Sigur, mela. Għalek, u l-mazil ta' xofa, għalek li l-vini
ġuri jena tlu. Jena tlu li maħtum fuqx iktar il. Dok bimsar il-ħattijħon. Tajtu dak il-parir ma jizma jizma. Ejwa, kena tu sajru, kena tu. Aħna, għasfurnu tabajn, it-tfal, kienu zaħr, meta u mommi jitet. Mara, all right, Tanja, għanetna, kważi ftit wara li mietet, għax ħadet l-ħsiebu. Kella 35 years, u l-mamma meta mietet. Ta, 36. 36. Mietet zaħira nomet. Sekuri, għazija. Għadek timmissja, għadek timmissja? Timmissja dejjem, pero Tanja, imlietu sew il-post. Prosit, prosit. Tal-ħadat s-sibi, tal-ħadat l-ħsib it-tfal, t-insiet l-tfal kienu kolla zaħr. Eżat. Alla, u ħadat l-ħsibum, jena xoħli kien fil-ħodu mal-gvern u fil-ħaxija. Id-do. Mun id-do, alla s-sibnija. Tajjeb ħafna. All right, għamil zmin kienu borders. Saint Monica, ma jistax għullu. Ma ta' l-uċertu għeta? Għaddar. Ta' 15, ta' 15. Jamie. Da' kien il-kolleċ xismu Vince. Saint Monica u Della Sal. Ma' mux liħu, da' il-kolleċ li kontem. U ta' l-jem. Assommu, ma' stax. Jamie, mela, inti u l-papa taqblu bejniet kumjem? Ma tanċ naqblu f'ħafna affarijiet. Ma taqblux? Ma tanċ naqblu f'ħafna affarijiet, le. Imma mbagħad naqblu li nħuddu gost u l-kumpanija ta' xulxin. Jiġifieri mbagħad hemmhekk naqblu. Taqblu li nħuddu gost, imma ma taqblux? L-imkien, le, ma mbagħad fuq suġġetti partikolari, jekk, issues differenti li jkunu. Per eżempju? Per eżempju. Targumentaw hekk kuljum fuq xi ħaġa. Ħajja, kuljum jisna jkollna. Kull-jum praċa. Kull-jum praċa. Kull-tat naħseb għatta posta namlu għab, kull-tat naħseb u jiddeċidi li ħajaxseb mot fuq xaħġa. L-rajin by default ħan naħseb l-oppost. Ma xaħġa, per eżempju, li t-ġirdu ħafna fuq, għajawek, per eżempju. Eżempju, ħagġa li nid-dibattu ħafna naħseb specialment minħabba żmien li qegħdin fih, hija naħseb dan l-argument fuq il-kulturi differenti fil-pajjiżi kif sirna iktar diversi fil-kultura tagħna, nies minn pajjiżi differenti, backgrounds differenti, fidijiet differenti, naħseb ikolna ħafna diskussjonijiet fuq dan is-sujġett. Għax ma taqblux jiġifieri? Ejja, ma naqblux. Għax inti tixtieq li jkun hawn. U x'hekk, Jamie? Jiena, jien personalment tal-opinjoni li nies li kollhom twemminijiet differenti li kollhom background reliġjonijiet differenti minn pajjiż differenti. Jiena personalment jiena ma nara xejn ħażin fiha u li ma narraħiex bħala teddida jew bħala. U jara, u jara. Iva, 100%. Ma taqblux jiġifieri. Ma taqblux. Aspi, jaq ma naqbel. Immaġina, bħalissa ovvjament konna qed nitkellmu ħafna fuq l-elezzjoni fl-Amerika, għax ovvjament qed iddomina l-aħbarijiet. Jien kont stonċ favur Hillary Clinton u kien stonċ favur Donald Trump, allura naħseb. Tistat immaġina. Ma stajx konna aktar apposti minn hekk. Però mbagħad ħarajlek waħda issa. Jiena vera ma naqblu fuq xejn, però mbagħad tatlu waħda li dik qabiltilu li ġieli tiqbel magħha. Għax darba kienu se jilagħbu il-belt u tim ieħor tal-water Paolo kienu somm għalihom u n-Neptunes. Għalli għamu nallhom, għatlu le, tlu ma tajjaġ kontra l-belt, għalli għarrajt. Li noqgħod fin-nofs jiena. Għatlu le, tajjaġ kontra l-belt, għalli għarrajt. Aħna ngħidlek, jien di ħaġa li ngħidilu. Isma' hawnhekk hawn xi nies ma jilbsux l-aħdar għandek huni jew tagħmel. It-tifel. Inti ħabba l-Furjana ġifieri. Kim il-Furjana dalek imma importanti. Ma insomma, ma ħafx id-difett. Inti wkoll hekk tolma dil-bisaħ ma tagħtix kważi. Ma mbagħtix biegħi. Ma tbatix biegħi. Bikiri ma niddejjaqx li dawn jagħmlu hekk imma jiena ma. Anzi l-aħdar kullu sabiħ ukoll. Jgħidu li jserraħ l-għajnej. Mhux ma nibsux. Ma tantx joġobni, ma mhux hemm ħabba l-Furjana no. Mela, Elio u Gino Lombardi, mela. Gino nafu jikteb ħafna romanzi anka Elio. Elio għamel ħafna films. Kemm għandek films kollox? 86 kemm? Design.
Design, fin? Design. U kem għandek żmien? Jiena 83 ma' 83 sena, senjuri, għadu hemm. Design film għamilt inti? Design plus 21. Illa li xandi jiena bdejt għal-competition, no? Eħe. Minn dawk għandi 21, no? Estrina, estrina. U design feature film? Eħe. U design full feature film. U taqra, u taqra il xu jikteb il-romanzi? Le, jiena disgrazzjatament. Taqseb? Jiena disgrazzjatament, mandiċ paċenza naqra, u. Mux għax il-retin. Mandiċ saba naqra, nibda, u nijafu. U għaw min jiklu mbat ktipu. U tajbini ma l-kodba li jikteb il-tifel? Għawdi fama tajba ħafna, u. Minti kif taf li ma tajbi l-ek għastaqru? Kif? Dele, meta titkellem ma n-nis. Għajdu l-ek stejjer zbiħi kollu ġino. Għawdi fama. Xiex? Ma għallekx li jaxu jaqru. Le, le, ma jaqru għam xu, eħe. Inti kullħat inti provata. Le, għaxu għahna, meski. Le, għaxu ma jaqru għam xu, u jajt li juma tajba. Ma tisma minni. Ma tisma minni, se. Għandu fama tajba. Inti rajtu għam il-film. Dak, għam il-film uħed kull sena ta. Mela, ma. Għaxam il-design film, u għandu design. Le, inqas minn. Joħroċ t-nej. Għandu 83. Nej, b'sena noħroċ jena. Joħroċ kull sena. Film elit u flajt. Eġviri kull sena taħajt u tista tajt. Jek għassamon fuq jizem. Għamil għuħet kull sena. Ek. Le. Unħin kollu għaddej, madon, fi indepressjonani. Unħin kollu għaddej. Dejjem deħat jena bdejt fl-axħar tal-82. F'Ottubru tal-82. Umma waqaft għat. Ħlif xarilu, sa. Daċek. Deċidejt li tiqa. Xarilu d-deċida li għandu bizzejiet. Għax għandi ħafna films għed jistennew biex iġu editjati, ju. Allora, inutili li nkompli nżid maħħom. Pero barra, sadni kem ħriġt, istittaw 50 wieħed. U l-bizatijak, hija xin il-bizatijak? Il-bizatijak xin il-bizatijak? Li nilħaq immut u ma joħorġu, xu daw? Dik il-bizatijak. Saġino jrid iħossibhom. Issa, Erio jafi kanta u kolo, jafi kanta bittaljan, ġili smajtu. Tamlinna bitċa a kappella, zaħira. Ne provo. Tamlinna, bla. Jepro. Ne provo an kanta bitċa men arrivederci Roma. Invidio turista che arrivi, ti imbevi di foglie di scavi, poi tutto d'un colpo te trovi, fontana di Trevi che tutta per te. C'è sta la leggenda romana, legata a sta vecchia fontana, per cui se c'è butto un soldino, costringe il destino e fatta tornare. E mentre il soldo bacio il fontanone, la tua canzone in fondo è questa qua. Arrivederci Roma, goodbye, au revoir. Si rivedo a spasso in carrozzella e ripensa a quella ciumachella che era tanto bella e che gli ha detto sempre no. Nishtiq ngħid illi matul ħajti kantajt ħafna ma' Vini jiena. Eh? Matul ħajti kantajt ħafna miegħu. Kemm kantajt miegħu ix-xalier. Ix-xalier u l-premier. U l-premier, ejja. Kontu tkanni doq u jkanta, eżatt. U inti ġino fir-romanzi tiegħek tagħmel ħafna riċerka qabel ma tikteb. Jien nagħmel ħafna riċerka biex inkonċert li l-messaġġ li rrid iwassal jasal sew. Kif per eżempju jekk qed nikteb xi ħadd fuq xi ħadd li qed titajjar ajruplan, insib pilot li jkun jista' jaqra l-chapters li jkollu relatati mat-titjir fuq l-ajruplani u jaqrom u jgħidlek isma' din ma tistax tagħmel jew din tajba jew din jibdela hekk, ħalli tkun awtentika l-istorja, tifhem? U tal-aħħar li xirridu niddew nagħlqu, inti kien hemm xi ħadd famuż li riedek tmur barra minn Malta. Għajdilna malajri. Dak kien id-disa film tija jismu Pepita Gomez. In-nis ftit li xejraw. Imma dana darba urejtu jiena l-ċertu Michael Klinger.
ومتى راح ما ريت شم اللي عملته ين واحدة ومن الفلوس وقال لي تفشرت من عندك قال لي ريت ريتك تكتب لي ستوريا تاع 20 منس باش نعمل مياك بحال ما عملت با بولانسكي ينتروديشيني مع الدنيا بدان الفيلم شكي كان ين كتبت لي ستوريا نتعيت مياو كانت كونفيرماتا قال لي باش نسيب لاتوري واللوكيشنز باش متى يجي نجبت الفيلم اكسر تلا ين عملت لي قال لي عدوا الجماعات ورشفيت البنيكولا عدوا اكثر من 5 شهور ونص وما سمعتش اكثر بيه وصحابي قالوا لي احنا متى حنبداو بينا قلت مش متى يجي ما جاءت رشفيت ترا من انت مرتو في ارت لمايكل ميت دانا كان في 1988 يجي في الكين كين سيكولوك يعني وبدان الفيلم دارت وقول المنسرو تعلوم إلينا دالي كينا جوفي أمي في الفاتة نراو رتغطاها فوق الكافر بوسي انتي برا للدق الفيولين الدق وكل الساكسفون مش هيك الساكسفون هو نستنعي الاسترومن بار الاسترومن تداني تياي لنون كان ديجي البوسي الفيرا اكو ما لتالي عندو اللومو سي قواسي عندو ديساين او اتنا سماو سي كانتانا بيتشارا وارتا ترا دانو دانو اشبلاحا سبيتشاي كانتا بدنا كانتا سدا ستريتا وسبيتشاي كانتا في الساكسفون Who done? I'm in heaven. Who said that? That the and my heart beats so that I can have this beat. And I seem to find the happiness I seek. When we're out together dancing cheek to cheek. Insellmu lumi naw. Staq jieġi, sella li kħafna. Insellmu għalli, insellmu għalli kħafna. Għandu rispet bid. Insomma, Peppi fejt, nkunem ħafna rispetti. Miexek, għajdu. Taqlib għafti. Għall-okkazjoni. Imma, sella li kħafna. Ok, sella ħafna li. U jawgura l-festi tajba l-kulħat għalli ti għom l-auguri, specialment li feni li kienu duqmi għaw ukoll. Mela, mela, mela. Aħna l-ekxa, nħaw imma għansem. U anka Paolo l-pampanun jieġi ħuħ, xtaq jieġi ukoll. Imma bħalissa Paolo ħlif karnival. Mux jgħet jgħara. Inselmu l-Paolo l-pampanun. Għandu dikleta kolla, u għalla jbirek, u għalla jbirek. Għallu nista tistada xejdin il-rokna. Sanna meċ ħaġa bis-saksafon, ħaġa moderna. Mat-tifel. Mat-tifel u kol. Mat-tifel u kol. ħana il-bu daċħi nistin ħaġa moderna, ċaċ pumana. Ok. U minna nselmu l-kulħat. Ok. Grazie ħafna l-kontumana, auguri minn qalb lilkom u l-familji kolla taħkom. Fedejk.